żewġ kelmiet li tibqa' iżommu f'qalbek ma tinsiex l-għażiż ibnek. Iż-żmien qed jgħaddi, it-tifel jikber, moħħu biex ifittex lilek. Issa nitolbok biex tiġi lura, aħseb fit-tifel, aħseb fit-tifel. Fiħdani it-tifel jibki, ferita kbira f'qalbi għamilni quddiem għajnej. Ġibis li t-tifel jixtieq jiġi imħaddam miegħek. Iż-żmien qed jgħaddi, it-tifel jikber, moħħu biex ifittex lilek. Issa nitolbok biex tiġi lura, aħseb fit-tifel, aħseb fit-tifel. Iż-żmien qed jgħaddi, it-tifel jikber, moħħu biex ifittex lilek. Issa nitolbok biex tiġi lura, aħseb fit-tifel, aħseb fit-tifel, aħseb fit-tifel. Grazzi. Maestro Joe Brown, thank you. Grazie ħafna. Mr. Michael Cohen! Il-nexxinna namluha. Grazzi Mr. Michael Cohen li serva l-poplu tagħna bħala sindku fil-Karkara u naturalment wettaq xogħol il-ħin kollu bris il-poplu Malti u Awċi.